Il-Prim Ministru Joseph Muscat qed jiftaħar li mhux se jkun hemm tibdil fil-kontijiet tal-familji Maltin Wawċin minkejja li l-prezz internazzjonali taż-żejt naqas fl-aħħar jiem. Fl-aħħar ġimgħa fil-fatt il-prezz internazzjonali taż-żejt ħa daqqa l-isfel hekk kif fost l-oħrajn f'ġurnata waħda il-prezz niżel b'5.4%. Madankollu f'intervista fuq One Radio tal-Ħadd, il-Prim Ministru njora dan il-fatt bil-ġurnalista saħansitra tgħidlu l-kontra. Anzi, kontijiet tad-dawlu tal-ilma mhux ħajżdiedu għaliex ħsibna għall-futur. U ħsibna f'sistema li jvarja kemm jvarja l-prezz taż-żejt, il-kontijiet jibqgħu stabbli. Iżda b'din is-sistema li qed jiftaħar biha l-Prim Ministru, il-Maltin u l-Wawċin se jibqgħu iħallsu kontijiet bi prezz sola anke meta l-prezz taż-żejt ikompli jonqos fil-prezz tiegħu. Dan għaliex il-prezz kien ola biss f'każ eċċezzjonali meta seħħew attakki fuq il-faċilitajiet taż-żejt fis-Sawdi. L-għada s-sitwazzjoni malajr bdiet tirritorna lura l-prezzijiet fil-parametri ta' kif kienu fl-aħħar xhur. Iżda Muscat ilu għall-aħħar jiem jimbotta propaganda tiegħu anke billi jinqeda bl-Istazzjon Nazzjonali biex jipprova jagħti x'jifhem li l-prezz internazzjonali taż-żejt għadu tira. Analisti politiċi qed jgħidu li b'din il-pożizzjoni Muscat qed jilab man-nar u ħafna jistaqsu issa li raħas iż-żejt x'se jgħid il-Prim Ministru li se jraħas id-dawl?